Se jitressa abbozz ta' liġi ġdid li jistabbilixxi regoli dwar kif jistgħu jsiru direttivi mediċi avvanzati wara konsultazzjoni estensiva mal-stakeholders fil-qasam fosthom l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Tant ħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjegat kif dan l-hekk imsejjaħ living will diġà jeżisti f'bosta pajjiżi avvanzati. Qalet kif b'dan it-tibdil persuna tkun tista' tirreġistra x'tip ta' kura u trattament ma tkunx tixtieq f'każ ta' kondizzjonijiet gravi li minnhom ma tkunx tista' tirkupra u bekk dan jidħol fis-seħħ jekk il-persuna ma tkunx fi-stat li tieħu deċiżjonijiet mediċi. Il-prinċipju u dritt li wieħed jirrifjuta din il-kura japplikaw b'mod partikolari fl-iżjed sitwazzjonijiet prekarji fejn il-kura u trattamenti jkunu qegħdin possibilment tawlu l-ħajja bla prospetti ta' fejqan. Buttigieg żiedet kif dan l-appozz qed jirrikonoxxi dritt tal-awtonomija lill-pazjent u jagħti serħan il-moħħ lill-professjonisti. Filwaqt li ħadd mhu se jkun obbligat jagħmel living will dan se jkun dritt ieħor fejn persuna tista' tistabbilixxi direttivi mediċi avvanzati wara li tikseb l-informazzjoni relevanti mit-tabib tal-fiduċja tagħha biex tkun informata dwar id-deċiżjonijiet tagħha u wara jiġu formalizzati għand notar qabel jitniżlu fir-rekords mediċi b'numru ta' eżempji li se jingħataw fl-abbozz. Is-Segretarju Parlamentari qalet li dan ma jista' jmur kontra ebda liġi tal-pajjiż u fil-fatt se tkun qed tirrikonoxxi l-kura paljattiva bħala standard medical care u bekk ma tistax tiġi rrifjutata. Waqt li spjegat li din mhix eutanazja, Buttigieg komplet li l-abbozz ta' liġi u maħsub biex isaħħaħ l-awtonomija personali u d-dinjità biex jiġu rreġistrati x-xewqat ta' dak li jkun. Biex inkun ċara din m'għandax taqsam xejn mal-eutanazja hija suġġett kompletament differenti, però dwar dan li bħala gvern ikkonsultajna mal-pubbliku, konsultajna ma' soċjetà ċivili u mal-Għaqda tat-Tobba u għaldaqstant wasalna dan l-abbozz illi sodisfatta li se nresqu quddiem il-Kamra tad-Deputati biex imbagħad jekk inkunu nistgħu naraw li dan jiġi dritt illi jiġi introdott ġdid f'dan il-pajjiż. Temmet tajt li din il-liġi se sservi biex issaħħaħ ir-relazzjoni bejn it-tabib u l-pazjent, filwaqt li l-persuna xorta waħda tkun tista' tbiddel dak li ddikjarat quddiem it-tabib li jkun qed jara.